Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-proġett ta' Breakwater u l-Mall f'Buġibba b'investiment ta' kważi 14 miljun euro fejn ħabbar li se toħroġ is-sejħa l-trasport bil-baħar minn Taslima u lejn Għawdex b'waqfa Buġibba fejn is-servizz bejn Buġibba l Taslima li se jkun parti minn tal-linja bil-baħar servizz offrut bl-aħlas. Il-Prim Ministru tkellem fuq l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ it-trasport domestiku bil-baħar li jkun użat aktar mhux biss bejn il-flieg u l-portijiet ewlenin iżda wkoll lil u għażit jgħid li l-użu ta' dan is-servizz se jkompli jiġi inċentivat billi jiġu offruti numru ta' rotot bl-aħlas fosthom dik ta' bejn Buġibba u Taslima. Qal b'investiment parti minnhom minn fondi Ewropej, Infrastructure Malta li stiet fil-ħin il-bini ta' Breakwater u l-Mall f'Buġibba b'tul ta' 180 metru l-Breakwater se jkun qiegħed iservi sabiex jitnaqqas l-impatt tal-mewġ fil-bajja kif ukoll jipprovdi protezzjoni superjuri għall-irmiġ tad-dgħajjes tas-sajt u bastimenti żgħar. Mal-Breakwater prinċipali inbniet fera b'tul ta' 36 metru li tipprovdi kien akbar u irmiġ aktar sigur f'kundizzjonijiet ta' temp diffiċli flimkien ma' terminal mammar b'waiting areas imkennija u faċilitajiet oħra li jaqdu l-bżonnijiet tal-passiġġieri li jivvjaġġaw bil-baħar. Il-Ministru għat-Trasport u Infrastruttura u Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonis spjega kif il-Mall u l-ferry landing ġdid ta' Buġibba huma passi ieħor il qudiem fil-viżjoni tal-Gvern għat-trasport bil-baħar. Il-Ministru għal fondi Ewropej u implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Zoppardi qal li dan il-proġett jagħmel parti minn proġett USA bl-isem ta' Smiths li permezz tiegħu qed isiru investimenti kbar madwar Malta u Għawdex għal trasport ekoloġiku.